Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard giddeb u xejjen għal kollox il-qerq u dispin li qed tipprova tagħti l-Oppożizzjoni dik li bir-riforma tal-inkjesti maġisterjali se jinqatlu x'inkjesti. Id-Deputat Nazzjonalista Kerela Kulina li l-Partit Nazzjonalista ddefendih meta alluda xiqtil mal-Gvern qal li inkjesti bħal dawk dwar l-omiċidju ta' Karen Grech u Raymond Caruana se jispiċċaw jinqatlu. Il-Ministru Jonathan Attard xejjen għal kollox dan permezz ta' messaġġ fuq il-medja soċjali l-ħamis filgħodu. Dak li naqas mill-jaj ta' Kulina hu li se jkun hemm terminu li fih għandha tkun konkluża inkjesta minn hemm l-istess inkjesta tmur għand l-Avukat Ġenerali li għandha titteċiedi s-segwenti jinbdew jew ma jinbdewx proċeduri, jintbagħtu l-atti lura lill-Maġistrat u għal daqsnant tkompli l-inkjesta fejn jibdew jgħaddu sentejn oħra jew il-Maġistrat tibgħat l-atti lill-Pulizija biex tkompli tinvestiga. Din nispjega ċara x'tajt ir-riforma ġib fix-xejn id-dikjarazzjonijiet qarrieqa tal-Oppożizzjoni. Il-Ministru Attard kompla jisħaq li din il-parti tar-riforma saret biex nifhmu li hemm ċerti reati komplessi, iżda fl-istess waqt trid tkompli l-ħidma favur ġustizzja effiċjenti u effettiva li ma tħallix fosthom lill-vittmi u l-qraba fil-għama l-omorhom.